L-istorja li se naqra jisimha Ħbub tad-Deheb u hija meħuda mill-ktieb Tużżana Stejjer għat-tfal minn 12 kittieb. Dal-ktieb li se naqra minnu din l-istorja jismu Arja Friska numru 2 li huwa ġabra ta' novelli u qabel ma nibda l-istorja li hija miktuba minn Trevor Zara u jisimha Ħbub tad-Deheb irrid nispjega daqsxejn xi tfisser il-kelma ħbub jew is-singular tagħha ħabba. Ħabba hija munita li kienet teżisti fi żmien qabel ma daħlu iċ-ċenteżmi u anke l-millesbi f'Malta qed nitkellmu fil-bidunet tas-snin 70, qabel il-bidunet tas-snin 70 preċiżament fil-1972 Minister żball kellna s-sistema Ingliża. U fis-sistema Ingliża kellna s-soldi u x-xelini u kien hemm ukoll il-ħbub. Sal-ħabba kienet l-iktar munita li kellha l-inqas valur. Isna qegħdin ngħidu euro ċenteżmu. Right? Tissemma wkoll il-kelma 6 ħabbiet li huma 6 minn dawn. Isna qegħdin ngħidu 5 euro ċenteżmi jew 6 euro ċenteżmi. Xi ħaġa hekk jiġifieri valur vera ftit. Ħbub tad-Deheb ta' Trevor Zara. Jien kont iż-żgħir. Ħija Sani kien 9 snin akbar minni u Helen 5. Meta jien kelli 6 snin, Sani kien ġa żagħżugħ u Helen kienet trida ta' tfajla. Ma tantx kelli ma' min nilab u għalhekk malli niġi mill-iskola u iġri u ġerri lest ix-xogħol tad-dar, arani nerħila l-barra niżżiemel ma' tfal tal-ġirien. Dik il-ħab tal-karozzi kienu għadhom skarsi u triqat kienu kollha f'idejn it-tfal. Hemm kont niltaqa' ma' Marju Abdilla, tifel imqarqaċ li l-gideb tiegħu tant kien kreattiv li kull gidba kienet rigal prezzjuż. Kien kapaċi jpaspar storja fuq kollox, imqar fuq il-bozza tad-dawl tal-kantuniera li dik il-lejla ma xelitx. Iżda l-vittma ewlenija tal-ħrejjef ta' Marju Abdilla kienet Dolor tal-Qtatis. Dolor kienet toqgħod weħeda fit-triq ta' warajna. Fil-pjazzetta ta' ftit il fuq minna kien hemm għajn tal-ilma li f'dawk iż-żminijiet meta l-ilma tal-vit kien għadu lussu kienet tintuża mill-biċċa l-kbira tal-ġirien. Kull filgħaxija waqt li jien u Marju u ċorma tfal oħra konna nkunu qed nilagħbu ħarba jew gwerra Franċiża, Dolor tal-Qtatis kienet tiġi tqandel żewġ bramel taż-żingu. Timlihom sax-xfar u terġa' lura lejn dara b'xi 6 qtates iduru ġo saqajja. Aħna konna drajnija, imma Marju kien dejjem jieqaf f'nofs il-logħba u jiċċassa jħares lejha. Nistqar li l-kol konna nibżgħu xi ftit minnha u ħadd ma ddielu minn moħħu li jmur iġorrilha xi wieħed mill-bramel. Forsi għalhekk konna nippruvaw ma tantx nagħtu kasa, imma Marju kien kull darba jberra għajnejh u jibqa' jsegwi l-mixja tagħha sa ma jaraha tidħol u tagħlaq il-bieb. Imbagħad idur fuqna u bil-leħen tal-istejjer jgħidilna: Rajtuh, dak tat-teba sewda fuq moħħu l-bieraħ ma kienx għandha. U minnu fih irrott is-salib u jbuż 7 il-werrej. Marju kien skopra sigriet kbir. Kien sar jaf li dawk il-ħafna qtates ta' Dolor ma kienu qtates xejn. Kienu tfal, subien u bniet li Dolor kienet tisraq bil-lejl. Trox fuqhom traq isfar li ġieli kien ikollha l-farda li mċappa sbieħ, tgħid il-kliem tas-seħer u f'tebqatajn tibdilhom fi qtates. Meta Marju kien ikollu miegħu lil oħtu Kitty kien aktar jagħtina dettalji. Kitty kienet xi ftit xhur iżgħar minni. Kienet magħmula ċkejkna u kważi qatt ma kienet titkellem. Kienet dejjem iżżebbeġ para għajnejn kbar suwed tuta u tmexmex subajha. Marju ma tantx kien jieħu gost biha ma saqajh u għalhekk kien aktar jibda jried leħnu u jgedwet. Is-sajf l-ieħor, it-Siju Fred ma setax jorqod bis-sħana u ħareġ fuq il-bejt tal-arja.
qal li sema bħal biki ta' tifla ġej mill-bitħa ta' dolor. It-Siju Fred ipprova jaqbes il-bjut biex imur jara x'ġara, imma f'daqqa waħda il-bikja nbidlet f'tinwieħa ta' qattus. U reġgħet hemm il-ġrajja bir-rat tas-salib u bħarsa lejn uħtu Kitty. Imma din baqgħet wieqfa fejn kienet b'subaħħa ġo ħalqa u għajnejha żewġ kewbiet. Niftakar li dik il-ħabta dil-ġrajja kont nemmina b'qalbi kollha u tant kont nieħu gost nemmina li qatt ma semmejt xejn quddiem ommi. Kont nibża li ommi għandu mnejn jirnexxila tikkonvinċini li din kienet biss qlajja. Dana kollu kont dejjem bix-xewqa li ngħid lil xi ħadd kbir. In-Nannu Mikiel kien joqgħod magħna. Darba konna sejrin flimkien mid-dar għall-Knisja meta ġejna wiċċ imwiċċ ma' Dolor. In-Nannu sellmilha u Dolor tbissmitlu. Ma rridx nitlef opportunità bħal dik, f'erba' kelmiet qedtlu b'dak kollu li kien skopra Marju Abdilla. In-Nannu Mikiel qatt jismani bl-attenzjoni kollha u malli waqaft ħares ċass lejja, miżni u bleħen baxx qalli: "Qattus ma jimpurtax kieku, xi tgħid? La tmur skola, la jagħtuk homework, la jkollok tqum kmieni. Tagħmel li trid. U Dolor titimek tajjeb." U reġa' emiżni b'nofs bissima. Ħassejtni nitkexkex. Dan Nannu Mikiel ukoll tajt x'rid jgħid biha dik it-temiża. Mhux żgur għaddiet ġimgħa, Mario kien ġie ħabbatli mal-antriporta. Kellu għajnejh imżebġa aktar minn ta' uħtu Kitty. "Smajt ġara?" qalli malli ftaħt il-bieb. "Il-briksu intilef." "Intilef kif?" "Ilu nieqes minn dalgħodu," kompla Marju. "Skarta l-iskola u għadu ma marx lura d-dar." Dik il-lejla ġbarna l-kol fil-pjazzetta tal-għajn, intaqtqu u nipproponu litanija ta' possibiltajiet dwar seta' ġara mill-briksu. Min jgħid li ħarab għax qala xeba mingħand missieru, min jgħid li arrestawh il-pulizija u min saħansitra qal li l-briksu kien ilu jgħid li jrid imur l-Awstralja ħdejn sijuħ. Imma Marju ma kellu għalfejn jisma' xejn. U kien jaf x'ġara. "Ħarsu!" għalinna wara ftit. Hemmu l-briksu. Mit-tarf tal-pjazzetta deret risqa Dolor. Dbandal bħas-soltu żewġ bramil ta' żingu f'idejha u b'serbut tates warajha. "Qegħdin taraw dak il-qattus il-ġinġri?" reġa' beda jgħidilna Marju kemm jinstema'. "Dak qatt ma rajnieh qabel. Ġinġri bħal briksu." Għajnejn Kitty deru mżelġin. Dik il-lejla ħadd minna ma kellu aptit logħob. Erġejna lura d-dar qisna ġejjin minn funeral. Lata filgħodu ommi qaltli li l-briksu nstab. Ta' bil-ħaq li kien ħarab mid-dar wara li qala xeba mingħand missieru. Kien għadda jum sħiħ u lejl fil-kantina tad-Domus. Sa fl-aħħar il-ġuħ għamel bih u mar lejn daru minn rajħ biex minn barra plat minestra jaqla xeba akbar minn ta' qabel. Malli smajt bl-aħbar moħħi tar dritt lejn Marju. Kelli 700 sena sa ma jasal fil-għaxija biex niltaqa' ma' Marju u nara x'kellu xi jgħid. Ħassejt qalbi tingħafas għalih u għall-istejjer kollha li konna bnejna flimkien. Imma ma kellix għalfejn inkwieta, għajnejn Marju kienu qed ileqqu aktar mill-lejla ta' qabel. "Ara m'għandix raġun," għalilna malli tfaċċa d-Dolor. "Il-ġinġri ma jidher imkien. Dik beżet minn missieru. Taf biżejjed illi missier il-briksu ma jaħsibx darbtej. Rat li jaqblilha ġġibu lura kif kien." "Issa nistaqsu lill-briksu," qabeż jgħid xi ħadd. "Dak ma jaf b'xejn," reġa' Marju. "Meta minn qattus terġa' ssir tifel, ma tibqa' tiftakar xejn minn dak li jkun ġralek. Dak minn għalih kien rieqed f'kantina tad-Domus."